Fil-programm elettorali, il-Partit Nazzjonalista se jħabbar kif se jkompli jsaħħaħ il-finanzi pubbliċi għaliex b'finanzi fis-sod biss inkunu nistgħu niggarantixxu futur fis-sod. Waħda mill-proposti se tkun dik li l-Partit Nazzjonalista jadotta dak li qed tissuġġerixxi l-UHM biex jiżdied it-taħriġ għal ħaddiema b'dak li qed jissejjaħ Jobs Plus. Dan qalu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt laqgħa taħt it-tinda f'Ħaddingli bit-tema Futur fis-sod. F'din l-istess laqgħa s-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella tkellem dwar rapporti li ħejjiet din il-Union u li jikkonċentra fuq l-importanza li l-pajjiż jinvesti fit-taħriġ u l-edukazzjoni tal-ħaddiema. Din il-proposta tal-UHM bl-isem Jobs Plus qed issib l-appoġġ ta' unions oħrajn tas-soċjetà ċivili u anke tal-Gvern. Grazzi lill-Prim Ministru li aċċetta l-invit tagħna biex il-ġimgħa d-dieħla, it-tlieta tal-ġimgħa d-dieħla, il-UHM torganizza ċerimonja fejn l-imsieħba soċjali se jiġu biex jiffirmaw il-qbil biex inkomplu għaddejjin sas-sena 2020 bi pjantazzjoni, bi pjan li wassalna għal titjib fi kwalità. Irrid ngħid b'dikjarar li l-proposti li hemm ġo dan il-programm magħruf bħala Jobs Plus infassal mill-UHM sa npoġġuh parti integrali mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Din l-idea illi imbuttat il-qudiem il-UHM hija t-tieni waħda tax-xorta tagħha wara li ftit snin ilu l-eks Segretarju Ġenerali Gejtu Vella kien xpruna il-patt soċjali. Sa dan it-tant f'din il-laqgħa taħt it-tinda l-Prim Ministru sostna li fil-programm elettorali l-Partit Nazzjonalista se jħabbar kif se jkompli jikkonsolida l-finanzi tal-Gvern biex minn dan igawdu l-familji, l-istudenti u l-ħaddiema. Il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista meta iktar il-qudiem nagħtu iktar informazzjoni se jkompli juri illi aħna determinati li nżommu l-finanzi ta' pajjiżna fis-sod biex insostnu x-xogħol, is-saħħa u l-edukazzjoni. Lorenz Gonzi qal ukoll li l-futur fis-sod huwa garantit biss jekk il-pajjiż iżomm finanzi fis-sod. Huwa propju għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed jinsisti illi l-wedi ta' Joseph Muscat dwar l-enerġija jistgħu jipperikolaw il-finanzi ta' pajjiżna. Fl-istess dialogu, Amanda Abela, tfajla li taħdem fis-settur bankarju, semmiet l-opportunitajiet kbar li għandhom iż-żgħażagħ f'dan il-qasam. Mill-qasam tas-servizzi finanzjarji ikkummenta Jonathan Dalli illi tkellem dwar il-bżonn tal-kontinwità illi jeħtieġ dan is-settur. Alba Antika, persuna li jaħdem fil-qasam tal-marketing, faħħar is-suċċessi ekonomiċi tal-Gvern fl-aħħar snin u qal li huwa jemmen li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan sostenibbli għall pajjiż. Fl-istess waqt, Tika kritika l-proposti ta' Muscat dwar l-enerġija għaliex din dispiża ta' 600 miljun tkun piż kbir fuq il-poplu. Do we need to go to an extra expense for a new system of energy while we have one working quite well and we could invest in other areas which the country needs? I don't know why we're making such a big fuss about the electricity because the proposal doesn't have ground, it doesn't stand in solid ground. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu qal illi fil-5 snin li ġejjin il-Partit Nazzjonalista determinat illi joħloq 25,000 post ta' xogħol għaż-żgħażagħ li se jkunu qed jiggradwaw mill-Università u l-Emkast. Ix-xogħol għal dal-25,000 ruħ min sajtijulhom dax-xogħol għal 25,000 ruħ. Il-Partit Nazzjonalista sajtijulhom ix-xogħol lil dal-25,000 ruħ. Robert Cremona, Net News.